אבל עזוב. אני חושב שנפסית. הלמנג'ה אגרסיב. Jien Wayne Camilleri, u flimkien maħabib tiegħi Peter Borg, riġna bl-idea biex inqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' artisti li bħali u bħal Wayne għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. Mela jiena Pamela Bezzina, ħafna jafuni bħala Pamela, awċija, għandu 39 sena. L-lum il-ġurnata jiena full-time kantanta u għallima tal-kant u mużiċista. Bħal kull tfajla oħra ta' 18 sena kelli nażel x'ħan nagħmel bil-ħajja tiegħi. Jiena dejjem at the back of my mind meta kont żgħira xtaqt li nsir mużiċista. Però back then, qed ngħidu 1999 xi ħaġa hekk. Ma tantx kienet moda li tista' tagħmel il-mużika, anzi kienet kważi ċajta li tista' tagħmel mużika full-time. U ovvjament trid nagħżel kors ġewwa l-università. Ma kellix music A-level dak iż-żmien, allura ma stajtx inkompli fuq BA Music, allura tmela rid nagħmel ovvjament full-time job. U mbagħad kont iltqajt ma' persuna li kienet speech therapist qed tgħidha cool qisu dan il-kors. U dħalt fil-kors ta' speech therapy, illum għandna ħafna li x'għandu ħafna elementi fuq vuċi u paroli u ovvjament il-lingwa, diction, affarijiet li jiena nuża ħafna bħala mużiċista u kantanta. Għaddejt mill-kors, għamilt 5 snin naħdem bħala speech therapist, imma I'm going to reveal it for the first time. L-aħħar sentej kont inqum b'ħafna ħafna dwejja u kont kienu jsibuni fuq ix-xogħol f'kantuniera bidmu fajnejja. U darba sabni l-boss u sabni nibki. U għalli għalli x'qed tagħmel hawn? Qatlu xejn qatlu ġas daħlet li xi ħaġa fajni, x'inha mbagħad għandi naqa' pride. Għalli hemm xi ħaġa, għalli għax qed ninnota li mtissew, kien vera sensittiv ukoll il-persuna li kont nagħmel magħha. Għalli jinti trid tagħmel xi ħaġa, għalli għax kombinazzjoni kellna il-konsert tagħni biex iġimgħa qabel u ra l-enerġija li jkolli fuq il-palk, għalli dik l-enerġija qatt ma tiġi biha fuq ix-xogħol. U beda jgħidla għalli isma' għalli jekk kien għandek ħolma, tipo għamilha. Naf li kienet hemm, ma x'in smajta minn xi ħadd. That was the turning point. U għat li għat rrit naħdem għalija. U bażikament li għamilt id-deċidejta tajt il-notice ma tilħat. Naħseb dak kien sigret illi ħadem. Għax bżajt li jekk xi ħadd jgħid li xi ħaġa jdawwar li l-ħsieb. Għax xorta kien hemm dak id-dubju. Għad ħa naħdem 8 weeks. Wara eżatt x'in tlaqt mix-xogħol ċempilt il-ommi għat tilha jien daqshekk speech therapist, jiena mużiċista. Ommi għamlet ovvjament ħaġeb għax miskina, nifhem ħafna l-punt tagħha. Għax dibdiet tibżar li m'għandix a secure job. U għat tilisma ma, għat tilha jekk ħambati jien biss. M'għandix tfal, m'għandix min jiddependi minni, ħambati jien biss, imma nixtieq nagħmilha. Illum qiegħda hawnhekk qiegħda l-istudios tiegħi. Fil-bidu li bdejt naħdem kont nikri post x'imkien u kien ikor il-klijenti, il-klijenti niżuħar l-alla bdew dejjem jiżdiedu. U mbagħad bdejt nirrealizza li nixtieq ikolli il-post tiegħi u li ninvesti ftit fil-post tiegħi u li nagħmel l-affarijiet kif nixtieqhom jien. Kien żmien diffiċli ħafna għaliex dak li bdejt naħdem għalih rrid ninvestih kollu, ġifieri jiena mhux ħanistieħ ngħid ġieli spiċċaj b'sens. Jena bdejt ma jimportax, ħanaħdem u fl-aħħar tax-xahar bl-ħaj kolli ħanaħdem, ġifieri hekk. Imma inti meta jkollok il-passjoni, dawn l-affarijiet ma tarhomx ostaklu, anzi tarhom xi ħaġa illi ħadd ikber minnhom li adapitata ħadd titkellem ma' nies oħrajn li għandhom l-istess ħolma għadhom nisma' jien għaddejt minnha ta' dik. Fil-fatt pereżempju nista' ngħid pereżempju Glenn pereżempju ħabib tiegħi illi wara ftit ta' żmien ħa l-istess deċiżjoni. Kien jiġifieri mamma imma ħanlaħaq trid nagħmlu Glenn. Jekk temmen fija, ħadd tagħmilha, żgur ħadd tagħmilha. U diki li inti meta temmen fil-ħaġa. Whatever the obstacles vera, toqgħod ftit lura fil-bidu ma jimportax xi toqgħod ftit lura. Importanti li l-ħolma tiegħek, speċjalment ta' mużiċist u artist, huwa mużiċist u artist ieħor jista' jifhmek dan l-affarijiet. Il-qalb ta' artist hija tant hija sensittiva, imma jekk ma tagħmilx dak li inti you're meant to be doing, ra għal xejn. Not at all, never. Anzi, I regret li ma għamiltix qabel il-deċiżjoni, però kieku għamilta qabel, probabbli ma tallim ċertu affarijiet ukoll. Ġifieri int fil-ħajja dejjem hekk. Ġifieri kieku nerġa' nibda ngħix, nagħmel ħafna affarijiet li huma differenti. Imma probabbli xorta kienu jkunu
kienu kunem ċirkustanzi oħra. Ġifiri, eħe, il-lum li najtu huwa li messni jemmint qabel, stajt ma tajtx kas xejn, stajt tajt kas moħħi biss, u kont ngħid isma' jekk irid insir mużiċista against all odds, jiena nixtieq insir mużiċista u nagħmilha. Inti qed issaqsini jekk xi ħadd li qed jagħmel l-istess xogħol ta' mużiċist u qed jitlob ftit flus jew xejn. Mela jiena lija dik tibda minn element ta' kemm tirrispetta lilek innifsek. Jiġifieri, jekk inti qed tgħid isma' jien ħa nagħtik dan ix-xogħol imma b'xejn, ifisser li inti l-value l-valur ta' dak li qed tagħti huwa xejn. Allura ma tistax tippretendi mbagħad illi wara tliet ġimgħat jew wara erba' ġimgħat li qed tara li x-xogħol mhixi tajjeb inti mbagħad ħadd mur titlob prezz. Għax imbagħad minn qed iħadmek għandu dritt jgħidlek isma' le, inti jagħtli b'xejn. Issa apparti da kollu. Jiena lija jfisser ukoll li hemm ċertu insikurezza kbira. Mentri inti biex tkun artist, irid ikollok ċertu security l-ewwel net inti qed tonfoq il-flus, qed tonfoq il-flus f'apparat, qed tonfoq il-flus fil-petrol, qed tonfoq il-flus qed tinvesti f'lessons, qed tinvesti whatever. Dak il-flus inti tiġbolhom lura. Ġifieri jekk inti m'intix qed tagħmilha b'dan il-mod, mhux qed ngħid illi trid tkun business minded. Imma hello, inti trid tgħix, u trid tgħix minn fuq il-mużika u trid tgħix tajjeb, bħalma jgħix ħadd ieħor. Ġifieri jien flokkażirt li nkun perit jew avukat jew tabib li ovvjament hawn ħafna nies li huma tajbin ħafna f'dawn il-professjonijiet, jien nemmen li jien tajba f'din il-professjoni u nieħu kemm naħseb li ħaqni. Issa jekk hemm mużiċist ieħor li qed jieħu iktar minni jew inqas minni, hija il-perception tiegħu tax-xogħol tiegħu. Ma ma fissiex li niġi jien u inti l-klijent tippretendi li jien innaqqas jew whatever. Ma inti artistja kompletament differenti, ġifieri jekk inti ġejt għalija għax tħobb it-texture tal-vuċċi tiegħi. Għax tħobb jien kif inkanta ċertu songs. Jiġifieri ma tippretendix li jiena wieħed mill-mija allura isma' x'dak ħadd li daqshekk tant kif mhux ħadd toħod li daqshekk. Jien daw l-affarijiet u mbagħad nipprova li naqta fil-qasir, ġifieri laqas nipprova nfihem. Ċambat meqti saqsin daw l-affarijiet jisu naħseb illi mux ħajjifem dal-punt. Imma mbat meta jkunem xaħat li jistajif, n-argumentaħ dan il-punt, għat tifem mux barroganza tal-qas xej. Imma nemmen l-artist huwa qed joħroġ qalbu li hija unika, qed joħroġ l-emozjonijiet li huma uniċi f'idej, għal kull darba li qed jagħti servizz. U naħseb illi hemm ukoll rispett għall-industrija, ġifieri illi qed naqqas il-prezz jew illi qed tagħti xi ħaġa li minn għalik illi inti ħadd iktar lura, qed tkisser ħafna l-industrija u qed tkisser ix-xogħol tiegħek stess. Jiġifieri dawn huma affarijiet li taħsibhom qabel u tirrispetta lilek innifsek ta' dak li taf. Ejja nqum fil-għodu x'7-7 u nofs, għax il-kelb minn dwarna l-kelb ma nistgħux nqumu iktar tard. Imbagħad noħdu one turn sa fandrabi u noħroġ bil-kelb. Jew inkella għalik toħroġ bil-kelb u jien nippreparaw l-kelb għax jiena insajjarlu kuljum il-kelb. Mbagħad jekk ikolli fil-għodu frija, jiena aħdem flaxijiet, jiġifieri l-istudio huwa flaxija u jekk ikolli gigs flaxija. So fil-għodu nħallef ftit iktar flessibbli. Però ġieli jkolli recording sessions, ġieli jkolli xi coaching sessions li ma nkunx sa nagħmelhom mod ieħor, imma fil-għodu nħallih jew għad-dar jew xi qadiet. U mbagħad fis-sa ta' jew nofs nitlaq mid-dar, niġi l-istudio, ikolli mit-tlieta presso poco sa disa ta' billi disa un nofs l-għaxra skont il-bżonn. Però jiena persona ta' flaxija, ġifieri jiena forfett il-lejl. Jiena flaxija jkollha ħafna enerġija, flaxija jkollha ħafna kreattività. U meta nkun irid nikkrea anke ġieli wara l-għaxra ta' bil-lejl, ġifieri mmur id-dar, jekk ħanagħmel songs, dejjem fid-daxx ta' bil-lejl, nofs il-lejl, fejn id-dinja tkun sikta, jien dak huwa my favorite time. Id-dinja tkun sikta u jiena naħdem. Però ukoll nagħmel ukoll matul ix-xahar nieħu jumejn jew tlieta matul il-ġimgħa off. Nippjanu minn qabel, jidħol xidħol ma naċċetta xej u naddijom mal-familja, ġibri jew mur għawdex, jina il-familja tiegħi għawdex, jew noqgħod mar-raġel, jew I just chill. Għax meta fil-bidu tal-karriera tiegħi, meta kelli ħafna xogħol, kont naħseb illi jekk irid nagħmel u spiċċajt anke fiżikament ħażin. So importanti time management ħafna fil-karriera ta' mużiċist. Mela, il-konfidenza jiena nemmen ħafna. Tiġi ħafna mill-esperjenza. Jiġifieri inti fil-bidu ovvjament ħatħoss li inti għadek beginner, għandek ħafna fejn titgħallem u nemmen lin-nies li ma jaħsbux li għandhom fejn jitgħallmu hemmhekk jiqfu jitgħallmu. Jiġifieri hemmhekk tkun the way for downhill. U aktar ma ssir taf, aktar tinduna li hemm bib ikbar. U terġa' minn tgħid minn wasaltaw, terġa' tiftaħ bib u terġa' taħseb li terġa' tara ikbar. Mela jiena vera ma nafx xejn. Jiena lija dik hija l-esperjenza tiegħi. Però ma jfissirx illi
minix konfident f'dak li nagħmel. Jiġifieri jiena dak li nagħmel u naħseb li nagħmlu tajjeb għax nara riżultati tajbin. Minix ħanoqgħod inwaqqal lil nifsi, jiġifieri fejn naħseb illi jisma' qed nagħmel xi ħaġa tajba ngħid eħe naħseb qed nagħmel xi ħaġa tajba. U l-esperjenza tgħinek, l-esperjenza in-nies li taqa' magħhom jgħinuk ħafna. In-nies b'esperjenza kbira li inti meta tagħmel xi ħaġa jiġajdulek proset pereżempju u jgħidwa b'ġenwinità għax inti tinduna minn qed jgħidha b'ġenwinità. Tgħid strina mela laqalli dak. Forse ma nix ħaġa tajba, mela I will keep working on it. U inti bla ma taf, ta' xoktan bla ma tinduna. Tittaki la situazzjoni tajt għara kif ittaki li għajta di. U tkun frott ta' konfidenza li ma tkunx ġbart minn esperienza oħra. Jiena nemmen illi jekk inti mbagħad tkun rasek ibsa u ma titgħallimx, hemmhekk imbagħad illi hija piti. Meta inti tajt isma' li jiena hawnhekk tkaxkart, Zbaljajt, ħad deċiżjoni ħażina, jien ħadd ħafna deċiżjoni ħażina ta' fajti, esaġerat, mużikalment, esaġerat, u għadni. Imma llum minn 10 nieħu 5 ħażina u 5 oħra ngħid le, mhux ħa nagħmilha di. Imma dik li inti mbagħad trabbi l-konfidenza u trabbi 10 wkoll. Għax l-artist huwa sensittiv ħafna. U inti tant jibdew jgħidul in-nies, le ta' ma ġobtniex ta' tagħmel għadik, minn għalihom ħajamlu lek pjaċir. Jew inkella minn għalhom isma' inti bla qalb allura u inti tkun fuq il-palk. Isment m'għandek bżonn proset, isment m'għandek bżonn good luck. Isma' jien noħob pjaċir tabiha il-good luck. Avoli jien nagħmilha ma nafx kemm, xorta għandi noħob pjaċir biha. Fim, din il-ħaġa li jaħsbuk li qisu isment m'għandek bżonn. Le, inti tibqa' sens, inti tibqa' tifel. Inti tibqa' b'dik l-enerġija, l-artist tibqa' b'dik il- għandek konsert. Tibqa' bdejk, avoli li tilgħu fuq il-palku ta' Parsi għara kemm aħna kul. Imma ġewwa tibqa' b'dak l-entużjażmu, fehmtu l-konfidenza minn hekk tiġi, bażikament.